X'inhi l-iktar ħaġa li jogħġbitkom s'issa? Aħna hawnhekk skola m'aħniex qegħdin hawnhekk biex joħorġu hawnhekk bravi fis-suġġett. Aħna qegħdin nippreparaw student biex joħroġ hemm barra fis-soċjetà u jkun kapaċi jġib ruħu kif hu mistenni fis-soċjetà hemm barra. Din hija l-filosofija li biha jmexxi l-Iskola Sekondarja tal-Ħanda is-Sur Mas Bernardo Riolo li għandu 800 student. Meta nfetħu l-bibien tal-iskola, l-istudenti sabu s-sistema li biha se jitħaltu u jsiru jafu aħjar studenti li huma fi klassijiet oħra u dawk li huma ikbar jew iżgħar minnhom. Sistema immirata wkoll li tnaqqas il-bullying jew studenti li jħossuhom iżolati. Li inti għandek grupp ta' studenti minn years differenti li qed jaħdmu flimkien għal għan aħħari. L-għan aħħari huwa biex naraw li huwa l-ħaws li ġab l-ikbar ammont ta' punti. L-istudenti tkellmu ma' TVM News dwar l-effetti sbieħ li qed tħalli din is-sistema fl-iskola. Naħseb hija tajba biex ninaqdu bħala skola iktar u iktar ħaġa tajba biex nitalmu naħdmu f'teams. Oġbitni s-sistema u naħseb ħataqqad studenti fl-imkien, tiltaqa' ma' nies ġodda, nies ma tafhomx, nies iżgħar minnek, form 3, form 4. U naħseb sabiħa hekk. Jiena naħseb li ħatejn ħafna għaliex taqqad ħafna minn klassijiet flimkien u taqqadna iktar bħala skola u taqqad in-nies li forsi għandhom backgrounds differenti u nsiru nafu iktar u niġu iktar aware fuq is-sitwazzjonijiet tal-oħrajn u niġu iktar inclusive bħala skola. Għandna ċans minflok nbullew xulxin għandna ċans naħdmu flimkien u forsi tinkrisja il-ċans li jaħdmu flimkien u jkun hemm xogħol tajjeb. Is-Sur Mas Riolo qal li għal din is-sistema sab il-kooperazzjoni tal-edukaturi kollha u anki tal-istaff bil-għan li fl-iskola l-istudenti ma jsibux biss esperjenza edukattiva iżda wkoll familja.